Żewġ xhieda kruċjali fil-każ dwar ir-rekit fraudolenti tal-permessi ta' residenza ġew deportati qabel ma setgħu jiġdu bil-ġurament fil-qorti. Dan ħareġ mill-qorti stess nhar l-Erbgħa quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, kif kompliet il-kumpilazzjoni tal-provi kontra l-eks impjegata tal-Aġenzija Identità Marija Rita Spiteri u n-negozjant tal-karozzi Bernard Attard. Jirriżulta li d-deportazzjoni seħħet minkejja li kienu mistennija jagħtu x-xhieda tagħhom kontra żewġ individwi akkużati b'rabta ma' din l-iskema li biha kienu jingħataw permessi ta' residenza b'mod fraudolenti. L-investigazzjoni kixfet kif ċittadini Eġizzjani kienu qed jiksbu permessi ta' residenza billi ħallsu eluf ta' euro lil Bernard Attard. Wieħed minn dawn għal Said ammetta li kien ħallas 5,000 euro għal permess ta' residenza validu għal 10 snin. Iżda hu qatt ma kien miżżewweġ lil ċittadin tar-Renju Unit kif meħtieġ mill-liġi. Wara li nstab ħati u serva sentenza ta' 6 xhur ħabs għal Said ġie deportat lejn l-Eġittu. L-istess xenarju seħħ fil-konfront ta' ċittadin ieħor li kien involut f'din l-iskema. Huwa wkoll ammetta li kien akkwista permess ta' residenza f'pajjiżna biħlas ta' eluf ta' euro u wara li skonta sentenza ta' ħabs ġie deportat lura lejn l-Eġittu. Dan l-iskandlu kompla jitfa' wkoll dawl fuq il-problema enormi ta' ħaddiema li l-gvern ġab minn barra l-pajjiż u l-mod kif dawn ingħataw ID card jew permess biex jgħixu f'Malta.